Joe Saliba huwa magħruf għalkemm huwa fdat mill-Prim Ministru Laurence Gonzi. Saliba kien sar Segretarju Ġenerali Nazzjonalista meta Laurence Gonzi ma baqax jokkupa din il-kariga u wara l-elezzjoni ġenerali tal-1998. Saliba tant huwa fdat mill Laurence Gonzi li l-kap nazzjonalista għażlu biex għall-kuntrarju ta' dak li ġara fl-aħħar snin ikun huwa li jmexxi l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista u mhux Paolo Borġolovir bħala Segretarju Ġenerali. Għan jisu informati li Saliba huwa l-persuna li fl-aħħar jiem tqabbad mill Laurence Gonzi biex jimbotta l-qoddim il-kampanja ta' attakki mill-iktar negattivi tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Partit Laburista, anke permezz ta' sensiela ta' recordings. B'mod partikolari l-attentat biex id-deputat mexxej Laburista Tony Abela jiġi assoċjat ma' traffikar ta' droga. U da minkejja mill-investigazzjoni li saru mill-pulizija dwar recordings li ħarġu fil-li għaddew, instab illi m'hemm ebda bażi biex il-pulizija tipproċedi fuq dan il-każ. Saliba qed jagħti istruzzjonijiet lil kelliema tal-Partit Nazzjonalista li qegħdin jidhru fuq it-televiżjoni biex f'kull okkażjoni jattakkaw lil Tony Abela u jagħmlu minn kollox biex jassoċjawh ma' droga. Fis-snin li dam jokkupa l-kariga tas Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Joe Saliba benna relazzjoni mill-aqwa mal-kuntrattur Zelen Vassallo, tanti llum Saliba huwa impjegat mal-istess Vassallo.